F'Ottubru li ġej se jkollna l-ewwel avukat tal-Istat f'100 sena, dan wara l-4 filgħaxija l-Parlament approva l-abbozz ta' liġi dwar l-Avukat tal-Istat. Din il-kariga se tkun responsabbli u tieħu f'idejha l-kamp ċivili. L-Avukat tal-Istat se jkun il-konsulent ewlieni tal-Gvern f'materja ta' liġi u ta' opinjoni legali, bl-obbligu jkun li jaġixxi fl-interess pubbliku li salvagwardja l-legalità tal-aġir tal-Istat. Il-Ministru għall-Ġustizzja Bonnici qal li issa se tinħareġ sejħa pubblika għal kariga ta' Avukat tal-Istat u se jitwaqqaf bord ta' esperti li għażel min se jokkupa din il-kariga. Il-Ministru Bonnici qal li dan kollu qed isir skont rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Din hija kelma li aħna wettaqnija tajna kelma u aħna żammejniha. Il-pass li jmiss huwa li jekk kif din il-liġi tiġi firmata mill-President ta' Malta, mill-ewwel jiskatta proċess illi ikun hemm sejħa pubblika sabiex jingħażel l-Avukat tal-Istat li ħajkun l-ewwel Avukat tal-Istat fl-istorja ta' pajjiżna u l-ewwel Avukat li ħajħossib il-kamp ċivili fi kważi 100 sena, illi dan ħajintgħażel wara sejħa pubblika u wara li jidher quddiem bord ta' esperti li se jinħatar skont ir-rakkomandazzjoni li kienet tatna il-Kummissjoni ta' Venezja. L-abbozz żied il-poteri tal-Avukat Ġenerali li issa se jiffoka biss fuq kwistjonijiet kriminali fosthom li jiddeċidi hu min għandu jitressaq il-qorti f'każijiet kriminali. Issa dan ħajkollu iktar poteri l-Avukat Ġenerali li se jibqa' naturalment Dr. Peter Grech għax dak igawdi minn awtonomija u anka security of tenure, dak ma jistax jitneħħa jekk mhux b'żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati u l-Avukat Ġenerali se jkompli jaqdi l-funzjonijiet tiegħu ħajnatawlu poteri ġodda. Pereżempju, jista' jordna lill-Pulizija biex jinvestigaw. Il-Ministru Bonnici ddeskriva bħala tal-mistħija l-aġir tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li votat kontra l-abbozz ta' liġi dwar l-Avukat tal-Istat. Hija tal-mistħija li l-Oppożizzjoni għandha dan l-abbozz u tivvota kontra, tibqa' għaddejja bil-sistema li tkun kontra kollox u kontra kulħadd. Meta l-Oppożizzjoni kellha 25 sena ċans li tagħmel din li għamilna aħna u meta l-Oppożizzjoni tant tipprova tippoża bħala l-paladin ta' rule of law. B'dan il-mod il-Gvern wera biċ-ċar li verament ħares is-saltina dritt f'pajjiżna kif b'mod immedjat beda jimplementa rakkomandazzjoni mill-Kummissjoni Venezja li kien il-Gvern stess li talab biex tagħti rakkomandazzjonijiet tagħha sabiex ikollna qasam ġudizzjarju ġust u trasparenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.